Fit-taqsima tal-mart infettiv tal-Isptar Mater Dei issuktaw xogħlijiet strutturali biex tinbena sala speċjalizzata fejn se jkunu trattati pazjenti b'każijiet rari infezzjoni li jkunu ta' riskju ferm għoli li jinxteret fil-komunità. Dan il-proġett ta' tisir b'investiment ta' €1,700,000 li hu parzjalment iffinanzjat minn fondi Ewropej. Waqt żjara fuq il-post id-Deputat Prim Ministru u Ministru għas-Saħħa Chris Fearn spjega li bit-taqsima illi se tilqa' fiha pazjenti b'mart infettiv u bekk tiżolhom, pajjiżna se jkun ippreparat tal-eventwalità ta' każijiet infettivi u razzezz patoġeniċi għolja tal-virus tal-influenza. Pazjenti b'mart infettiv ħafna, mhux biss COVID imma mart ħafna iżjed infettiv mill-COVID bħalma hija pereżempju l-Ebola, jekk alla ħars qatt ikollna minn dal-każijiet ġewwa pajjiżna nkunu mamrin sew biex nkunu nistgħu nagħtu servizz lil dawn it-tip ta' pazjenti. Il-Ministru għas-Saħħa qal li s-servizz ikun sikur mhux biss tal-pazjenti imma anki għal dawk kollha li jaħdmu l-isptar biex bekk l-Isptar Mater Dei jkun wieħed mill-ftit ċentri fl-Ewropa li jista' jilqa' dawn it-tip ta' każijiet. Ix-xogħlijiet qed isiru taħt il-lenti tal-Fondazzjoni għas-Servizzi Mediċi fil-waqt li d-disinn huwa mfassal minn esperti lokali u barranin b'kollaborazzjoni mal-esperti mediċi tal-Isptar Mater Dei. L-uffiċjal kap operattiv tal-FMS Andrew Vellazarb spjega li biex din is-sala tikseb l-ogħla ċertifikat ta' sigurtà kien jeħtieġ numru ta' rekwiżiti strutturali u ta' inġinerija addizzjonali minn swali oħra fl-isptar. Mhux biss toffri arja purifikata għal pazjenti ġol HDIU, iżda wkoll tissalvagwardja s-saħħa u s-sigurtà tal-tobba u l-infermiera li jkunu qed jieħdu ħsieb il-pazjenti f'din il-unit. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.